F'pajjiżna qed ikun organizzata għall-ewwel darba il-European and Eastern Mediterranean Regional Workshop dwar id-dimensja. Konferenza li qed issir b'kollaborazzjoni bejn l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa u s-Segretarjat Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius-Deceli spjega li r-raġuni għal il-konferenza saret f'pajjiżna kienet xprunata mill-Pjan Nazzjonali ta' Malta. L-Istrateġija Nazzjonali ta' Malta ġibdet l-attenzjoni tal-WHO fejn il-World Health Organization qalet li l-istrateġija tagħna hija waħda mill-aqwa strateġiji li hawn fid-dinja u qed tinkoraġġixxi lil pajjiżi l-oħrajn jiġu jistudjaw x'qed nagħmlu aħna dwar id-dimensja biex jagħmlu bħalna. U allura aħna hawnhekk qegħdin nospitaw l-ewwel meeting tax-xorta tiegħu li qatt sar fl-Ewropa biex ngħidu lil pajjiżi l-oħrajn x'qed nagħmlu aħna u naqsmu flimkien x'qegħdin jagħmlu huma u nitalmu minn xulxin. Il-Pjan Nazzjonali ta' Malta tnieda fl-2015 u ammirat biex jindirizza l-fatt li fid-dawl li f'pajjiżna għandna popolazzjoni li qed tixjieħ sal-2050 se jkun hawn 4% tal-Maltin li jbatu mid-dimensja. Fost oħrajn, l-Istrateġija Nazzjonali tikkonsisti minn kampanja ta' għarfien u kif ukoll programm televiżiv. Qegħdin nagħlmu iktar lill-poplu kif għandu jaraf is-sintomi u allura jsaqsi għall-għajnuna. Qegħdin imbagħad fuq livell ieħor nedukaw lin-nies. Għandna courses kemm livell post-diploma, kemm diploma, kemm universitari, kif ukoll għal dawk li mhumiex mediċi. Biex daw jittrenjaw lilhom infushom courses ta' xahar ġimgħat li qegħdin nagħmluhom ġewwa San Vincenz biex il-qraba u l-ħbieb jitgħallmu kif se jġibu ruhom. L-iskop tal-konferenza li qed issir fuq jumejn għandha lan li jsir skambju ta' idejat sabiex jinbnew diversi networks biex ikunu meluba id-diskrepanzi bejn pajjiżi li huma preparati għal kontra d-dimensja u oħrajn li mhumiex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.